tiħol li l-eku l-istaf kollu. Grazzi, għalli nil-taqaw ma mistieden jħol li għanna, xieġmil, eh, Kane, dilettant inti? Kapaċissima, xieġmil. Xol sabieħ immens, Angela, nishtiq, l-għal ħagġa, nawgura li kessanat tajba. L-istess, nir-reċiproka. L-Brian, l-team kollu wara dan il-program. Nir-reċiproka. L-niskam u d-diem u kem wara. Ta' wara l-kameras? Kessanat tajba li l-kum. Dawk importanti, daqska maħna importanti għahna. Telespettaturi, ma ninsa. Ekku, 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 nkellek ma jkollix telespettaturi, tanna kun huwa għal xejn. Kane, Kane side manager għal-komunikazzjoni fiħdan il-fondazzjoni LOP responsabli, Kane għanna messaċ. Irċevejna messaċ mlanċaħat mit-telespettaturi tagħna forsi nillustraw għom biftit ritratti li għanna, ħalli nkunu nistaw nħorġu messaċ anki għat-telespettaturi tagħna speċjalment f'dawn iż-żminijiet. Inti kif qattajthom il-festi? Jiena qattajthom barra minn Malta. Sifir nafti. Kellek iċċana. Kiesa, ma. Mela tħaltu fl-atmosfera vera. Taqtam ir-rutina ta' kuljum ikollok bżonn anke mentalment. Iva. Naqbel miegħek perfettament. La darba jkollok iċ-ċans la tkun tista', aħna komplejna bil-programmi. Imma xorta kellna dak il-ftit ħin żmien li nqattaw mal-membri u l-maħbubin tagħna. Sa dan it-tant, ħalli ngħaddi għal dan il-messaġġ li għandi. Dan huwa messaġġ li rċevejna minn xi ħadd f'dawn l-aħħar ijiem ikkuntatti għandna persuna anzjana u din il-persuna stqarret magħna li kontra qalba kellha tqatta' iż-żmien tal-festi waħda. Naħseb waħda mill-aktar żminijiet diffiċli li tkun waħdek f'dawn il-festi. Din il-persuna hija Armla għaliex ir-raġel tagħha ġie nieqes milux u lieda bil-familji tagħhom. Naturalment kellhom l-affarijiet tagħhom, imma ma marrux iżuru lil din l-om minħabba diżgwid żgħir li anki nqala' bejniethom. Tgħid kemm appellajt hawnhekk jekk ikun hemm diżgwid anke mal-membri tal-familja kif jista' jkun dan huwa żmien opportun illi insolvuhom anke nsibu skuża imorru naraw li dak li jkun u forsi l-affarijiet jiċċaraw. Minħabba dwejja u d-disprament li għaddit minnu din is-sinjura bdiet tilab flusa ħafna aktar minn qabel u issa qiegħda ssib il-wens fil-lob tal-azzard għaliex hekk biss se qed tissoċċja jew tissoċjalizza u tħossa parti minn xi ħaġa. Kważi kuljum din spiċċat qed tilab u qed tibża għal dan l-aġir illi se jwassala għal vizzju u ikompli jbeda anki minn ulieda. X'tgħidilna proprju dwar dan? Iva Angela hija storja reali, ġifieri l-lob tal-azzard jinsab fost l-anzjani wkoll irridu nirrikonoxxu din ir-realtà. U kemm jista' jkun noqogħdu kemm xejn attenti li l-ewwel ħaġa kif għedna tajjeb ħafna fil-bidu ċertu issues li ma jkunu solvuti m'hemmx għalfejn jiġi żmien il-miliet biex inpoġġu madwar mejda kulħadd għandu nuqqasijiet Angela u kemm jista' jkun insibu l-bilanċ f'kollox, anke f'relazzjonijiet tagħna. Però forsi dan il-perjodu kien iżjed perjodu li stajna nersqu viċin anki dawk il-persuni li jista' jkun hemm diżgwid magħhom. Ekku, normalment persuni anzjani waħda statistika li kienet ħarġet minn riċerka parti mill-kampanja Take Action li kienet finanzjata bej wieħed ieħor. Finanzjata mill-Fond Soċjali Ewropew ħareġ li l-lob tal-azzard huwa predominanza fost persuni ta' etajiet bejn il-wieħed u 50 u l-65 sena. Mit-tramuntana normalment ikunu mit-tramuntana u nofsinhar tal-port. Northern u Southern Harbor Regions. Importanti Angela li nirrealizzaw is-sitwazzjonijiet fost l-anzjani, is-solitudni, iwassal għal depressjoni, ħafna dwejja u nsibu każijiet fejn l-anzjani tagħna jirrikorru għal ċertu vizzji fosthom il-lob tal-azzard. Importanti li nżommu bilanċ, anke l-anzjani tagħna nikkomunikaw magħhom li jkun hemm bilanċ kemm fil-ħin u kemm fil-flus li jintefqu, imma l-aktar ħaġa importanti Angela li l-ulied il-persuni tal-madwar il-maħbubin iżommu il-komunikazzjoni miftuħa mal-anzjani. X'qegħdin jagħmlu matul il-ġurnata, ir-rutini tagħhom.
ħalli nżommu kemm xejn għajnejna miftuħin fuqhom b'mod speċjali għaliex. Għax normalment meta inti tikber fleta ċertu deċiżjonijiet li qabel tkun ħsibt darba darbtejn biex tagħmilhom ċertu risk factors, fatturi ta' riskju li inti tkun evalwajt qabel ma tħall tal-jom meta tikber fleta sfortunatament nibdew nillaxkaw xi ftit, Angela. U irrid inżid ukoll li minkejja l-anzjanità ikun hemm fatturi nerġa' ngħid ta' solitudni, depressjoni akuta li ċertu issues familjari ma jgħinux assolutament. Veru, veru. Allura tajjeb li nżommu l-kuntatt, dik il-kelma Angela, li nżommu l-kuntatt ma l-anzjani tagħna. U l-fondazzjoni kif tħares anki lejn din ir-realtà tal-lob tal-azzard fost l-anzjani? Iva, ara, l-ewwel ħaġa l-fondazzjoni issaqs il-mistoqsija għaliex l-anzjani tagħna jilagħbu lob tal-azzard, jiġifieri jkollok anzjani li matul iż-żmien forsi they saved some money, ġifieri. Mhux hekk? U sibu lok biex mhux biex jonfquhom imma wkoll jissoċjalizzaw ma' sħabhom ukoll fil-verità'ijiet tat-tombla. Fil-verità dik il-messaġġ li rajna għal dak kien il-mod kif setgħu tissoċjalizza dan f'dawn il-festi. Ekku, issa ssib il-persuna ssib il-wayout tagħha fejn jirrigwardja s-soċjalizzar mal-komplament tal-ħbib tagħha jew inkella tal-maħbubin tagħha. Għaliex insibu każijiet ukoll fejn persuni semmejt it-tombla imorru jilagħbu l-attività anke mal-maħbubin tagħhom. U għaliex le? Għaliex ma narawx xi ħobbu jagħmlu l-anzjani tagħna u ngħinuhom u nakkumpanjawhom fl-attività li jħobbu jagħmlu huma wkoll. U hekk f'dik nieħdu l-opportunità biex isma' nitkellmu mal-anzjani tagħna, ninformaw ruħna fuq ir-rutini tagħhom. U iva jkun lok ta' relazzjoni. Aħna tkellimna ħafna dwar sinjali li jista' jkollu persuna meta jkun għaddej anke minn vizzju tal-lob, però fl-anzjani għandek affarijiet li jistgħu jkunu simili u jeżistu xi sintomi? Ara, bħala sintomi inti għandek sintomi huma l-istess, għandek ħsibijiet kontinwi fuq il-lob tal-azzard, kilba u diffikultà biex tikkontrolla dawk il-ħsibijiet, tikkontrolla dik il-kilba. Jiġifieri prattikament l-istess sintomi li jkollu kulħadd. Iva, ekku, normalment persuna anzjana kif inti tapproċċja jew tinnega, jew saħansitra tikdeb, jew saħansitra li ma tkunx floka issib anzjani li jitolbu l-flus lilulidhom, lin-nepotijiet, jkunu kibru fleta. Hemmhekk fejn naraw affarijiet li s-soltu l-anzjani tagħna ma jagħmluhomx, nistħarġu daqsxejn. Insaqsuhom dejjem l-edukazzjoni u madwar il-mejda, imma eħe jekk anzjan jidħol fil-perkussjonijiet tal-lob tal-azzard patoloġiku li għandna anzjani li jilagħbu ta' spiss, jitilfu flusom u jilagħbu bit-tama li jġibu. Ġek, dak li tilfu? Kollha li tilfu, kemm jista' jkun nikkomunikaw magħhom u nkunu preparati li ma tkunx komunikazzjoni faċli. Allura rridu mhux nippruvaw darba u naqtaw qalbna jew imbagħad jagħmelu tagħmeli. Imma le, inkomplu nħabtu dak il-bib, Angela. Issa kemm jinfetaħ kif dejjem ngħid. Ekku, u naturalment dawn iġibu riperkussjonijiet ukoll kif għadna aktar kmieni, irrispettivament tal-età, ir-riperkussjonijiet li jgħaddu minnhom anke l-anzjani tagħna. Ħanejlek illa għaliex hija xi ħaġa li forsi anke l-anzjan ma jħossux komdu jmur jitlob il-flus lit-tfal, imma sforz allura l-vizzju jaqa' anki għal dik is-sitwazzjoni. Ekku, normalment anzjan anzjana jitlob il-flus lil ta' madwaru.
xikultant aħjar anzjan jitlob il-flus li l-uliedu mill-li jitlob il-flus li l-persuni ma jafomx barra. Allura l-bżon kbir li nikkomunikaw m'għandniex nitilquhom l-anzjani tagħna jekk minħabba rutini maġlin ma nsibux ċans li għall-inqas insirruhom darba fil-ġimgħa jeżisti dak l-apparat nsejħulu telefon u inċemplu u nitkellmu magħhom u naraw minn xi għaddejjien mid-dwejja li qegħdin iħossu u anke mill-ferħ li għaddejjien minnhom. Hawnhekk anke fuq l-iskrin tat-televiżjoni qed jidher l-indirizz ta' sit elettroniku tal-Fondazzjoni Lob Responsabbli, importanti anke t-telespettaturi tagħna, anke jekk forsi jinnaf ikolna anzjani li jkunu qegħdin jgħixu ma' ġenbna u nissuspettaw li jkun hemm sitwazzjonijiet bħal dawn, importanti li titkellmu anke mal-Fondazzjoni ħalli jkunu jistgħu jiggwidawkom ta' x'jista' jsiru x'veru kejn. Ekku, normalment persuna anzjana ma tidħolx tkellimna via chatline tagħna, imma nsibu każijiet jew qabdu lilulidhom biex iċemplu fuq il-linja s-support nazzjonali 1777. Importanti kif dejjem nirrepjeti li nitkellmu mal-ġenituri tagħna l-anzjani tagħna jridu jirrikonoxxu li ġew daqsxejn fis-sqaq u jirrikonoxxu li għandhom bżonn daqsxejn ta' support. Aħna dejjem nitkellmu dwar il-lob responsabbli dan il-kunċett jgħod anke fejn jitulla l-anzjani tagħna. Iva mela ma jgħodx l-importanti li persuna ta' kwalunkwe ta' fuq minn 18-25 sena jekk tkun ħad tidħol f'każinu tilab taħt kontroll. Jiġifieri jekk jiena persuna anzjana u ħammur tilab it-tombla biex nissoċjalizza ma' sħabi inżomm il-bilanċ, jiġifieri nimxi mal-budget tiegħi, nimxi mal-ħin tiegħi u ma nesaġerax, Angela. Kif inħoss li isma' daqshekk nirrealizza li daqshekk kun qum minn fuq dik il-mejda. Trid tkun responsabbli. Kif dejjem ngħidu kemm importanti li nilħabu b'responsabilità. Jekk hemm xi anzjani tagħna u qed jisimgħuna b'din id-diskussjoni tagħna u qed jirrealizzaw li jista' jkun għaddejjin minn problema huma, kif tgħinhom anke l-fondazzjoni? Hemm mod ta' kif tistgħu tgħinuhom intom? Iva, kif qed jistgħu iċemplu fuq l-support nazzjonali, mhux bil-fors għandhom ikollhom problema jew għandhom ikunu vvizzjati biex iċemplu aħna nistgħu wkoll nagħtu daqsxejn ta' pointers il-persuna x'tista' u ma tistax tagħmel. Fil-każ tal-persuna li ħallitilna l-messaġġ inħeġġiġha biex kemm jista' jkun issolvi l-issues li għandha mal-familja ma' wlieda first and foremost Angela l-ewwel u qabel kollox imbagħad naħseb ninsab ċert li is-sinjura tkun tħobb aktar tqatta' l-ħin mal-membri tal-familja. Ma' wlieda u ma' nepotijiet milli tmur tilab illum tal-ħin. Irridu ngħidu wkoll li is-sinjura nstabet f'sitwazzjoni ġiet għamla propju riċentament ukoll, jiġifieri il-perjodu ta' żmien forsi ma għeniex daqshekk. Ekku, ekku, allura sta għall-uliet, Angela, li f'dan il-moment ta' swit il-qalb li għaddejja l-om għaddejja n-nanna li jkunu hemm għaliha u ma x'inhuma l-kwistjonijiet. Ħajja waħda għandna Angela. Verament, u hemm modi differenti kif tista' tissoċjalizza wkoll. Ekku, ekku, ejja ngawdu l-mument, ejja ngawdu il-membri tal-familji tagħna nafu biżejjed l-aħbarijiet nisimgħuhom, nafu biżejjed x'qed jiġri barra minn Malta fil-gwerra li għaddejjin. Naraw jħassra tfal li qed imutu barra minn xtutna. Allura tajjeb li mhux biss f'dawn iż-żminijiet imma kuljum bħala rutina ingawdu l-membri tal-familja tagħna. Jgħin illi persuna tirrealizza li għandha problema bħal din is-sinjura? Iva, iva. L-ewwel ħaġa l-persuna għandha tirrealizza li tinsab f'riperkussjonijiet finanzjari, soċjali, emottivi, mentali, ta' depressjoni. Wans li tirrealizza importanti immens Angela li tfittex is-support minn membri tal-familja, mill-persuni maħbubin ta' madwara u tfittex entitajiet bħal tagħna li it's our bread and butter kif jgħidu l-Ingliżi.
ċempel tikkun tagħtija fuq il-linja ta' support tagħna wieħed 777 għandna aġenti mħarġa sena sħiħa fejn nistgħu huwa dmir tagħna li nagħtu s-support. Ekku, jiena nirringrazzjak inawguralek is-sena tajba, grazzi lilek li għażilt anke niskata biex tkun tista' tgħaddi dawn il-messaġġi lit-telespettaturi tagħna u nagħmlu kuraġġ li dawk it-telespettaturi tagħna li bħalissa dejjem minn sitwazzjoni fiċċu lajnuna. 1777 kif qalilna Kejn, modi differenti kif tagħmlu kuntatt magħhom, ċerta li l-professjonisti bħalma huwa Kejn u t-tim tiegħu ħajkunu jistgħu jgħinukom anke fis-sitwazzjonijiet li wieħed ikun għaddej minnhom. Is-sena t-tajba. Nil-taqaw. Wasalna biex nikonkludu l-programma raxamli.